It-tlieta filgħaxija fil-Port il-Kbir saret il-kommemorazzjoni ta' 77 anniversarju mill-wasla tal-konvoj ta' Santa Maria, il-wasla ta' provvisti essenzjali mill-Ingilterra lejn Malta fit-tieni gwerra dinjija, konvoj li qawwa qalb ħafna min-nies ta' dan iż-żmien u li ġab tama ġdida fi żmien ikrah. Kien propju fil-15 ta' Wissu 1942 li wasal f'pajjiżna il-konvoj ta' Santa Maria bi provvisti vitali għal poplu li kien wasal fix-xifer wara xhur twal ta' gwerra qalila. Inċidentalment dan l-avveniment speċjali fil-kalendarju ta' pajjiżna kien seħħ fl-istess ġurnata tal-festa tal-Assunta. L-attakki bil-bombi fuq Malta kienu bdew li tmiem l-1940, żmien li fih pajjiżna serva bħala bażi importanti fil-gwerra. Sa minn sena wara, fl-1941 f'pajjiżna bdiet tinħass l-iskarezza tal-ikel. F'Ġunju tal-1942 l-Ingilterra batet konvoj bil-provvisti lejn Malta, iżda dan kien inqered mill-bombi tal-għadu. Il-konvoj ta' Santa Maria telaq nhar it-tlieta ta' Wissu kien magħmul minn 78 bastiment, 14 minnhom tal-merkanzija u tanker wieħed l-Ohio. Kull vapur kienet iġor tqiq, petrol u fuel biżejjed tal-erba' xhur. Din il-missjoni meqjusa importanti nżammet sigrita u sakemm il-konvoj resaq lejn sqallija, il-vjaġġ kien mexa ħarir. Iżda diżat ijiem wara t-tluq ta' dan il-konvoj, il-Ġermaniżi u t-Taljani attakkaw il-bastiment u uħud mill-vapuri spiċċaw marqa. Kien is-sibt fil-għodu nhar il-festa ta' Santa Maria tal-1942 meta derri saq lejn pajjiżna tanker Ohio, nofsu marraq minħabba l-attakki ħoroġ fuqu. Miegħu daħal ukoll il-vapur Brisbane Star. L-Ohio kien ġir munkat taħt l-olja ta' kordin fejt niżlu l-provvisti kollha. Bejn 1940 u 1944 kien hemm 17 il-konvoj bid-destinazzjoni tagħhom tkun Malta, uħud minnhom waslu, oħrajn le, iżda l-aktar li jibqa' minqux fl-istorja tagħna huwa dak ta' Santa Maria. Id-determinazzjoni tal-Maltin waqt it-tieni gwerra dinjija kienet ġiet rikonoxxuta formalment bloti tal-George Cross għall-qlubija u l-kuraġġ li wera l-poplu kollu.